Il-Prim Ministru Robert Abela żar aktar kumpaniji li tisaħħu l-investiment tagħhom f'Malta huwa kellu laqat ma' tmexxija u l-ħaddiema ta' kumpaniji minn setturi differenti u nnota kif ħidmithom f'Malta hija wkoll xhieda tal-fiduċja li teżisti f'pajjiżna. Mill-avjazzjoni għal gaming u l-investiment fil-proprjetà fost oħrajn Dr. Abela żar dawn in-negozji fiċ-ċentru tan-negozji CF San Ġiljan li minnu mhux biss topera l-istess kumpanija iżda wkoll qatt ta' kumpaniji oħra fosthom uħud internazzjonali bi preżenza f'pajjiżna. Dan iċ-ċentru sar b'investiment ta' 15 miljun euro. Dr. Abela żar ukoll l-uffiċini tal-kumpanija Pariplay li taħdem fis-settur tal-gaming, il-kumpanija Hilbert li tispeċjalizza fi strateġiji għal klijenti fis-suq diġitali u l-Eurowings, kumpanija fl-avjazzjoni li hija rreġistrata f'Malta u li mistennija tkompli ssaħħaħ il-preżenza tagħha f'pajjiżna, inkluż bżieda fil-ħaddiema. Il-Prim Ministru Robert Abela innota li dawn il-kumpaniji minn setturi differenti taħt saqaf wieħed huma xhieda tad-diversifikazzjoni fl-ekonomija Maltija li baqgħet tissaħħaħ hekk kif itbassir għal ġejjieni jibqa' wieħed pożittiv u fost l-aqwa fl-Unjoni Ewropea. Id-direttur tas-CF Clifton Kassar qal li l-investiment f'dan iċ-ċentru tan-negozju huwa wieħed tal-ogħla livell u li huma kburin li qed jospitaw kumpaniji minn bosta oqsma u li joffru servizzi tal-ogħla livell.